Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg laqa lill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Kummerċ tal-Ungerija għal laqgħa bilaterali. Il-Ministru Borg qal li fejn jidħol il-kummerċ ta' Malta mal-Ungerija dawn l-aħħar 5 snin kienu ta' titjib sinifikanti, iżda xorta hemm l-impenn sabiex dan ikompli jiżdied. Filwaqt li nnota li bħalissa hemm 3 kumpaniji Maltin stabbiliti fl-Ungerija, il-Ministru Borg qal li jemmen li hemm iżjed setturi li Malta tista' toffri l-esperjenza tagħha fihom, fosthom it-tagħlim tal-Ingliż. Għalhekk il-Gvern Malti huwa lest li jkompli jiffaċilita dan b'risq aktar kooperazzjoni mal-Ungerija. Waqt il-laqgħa tagħhom intqal ukoll li hemm potenzjal sabiex ikun hemm kollaborazzjoni fuq ħidma konsulari bejn iż-żewġ pajjiżi. Anke l-migrazzjoni kienet diskussa bejn iż-żewġ ministri li qablu dwar il-bżonn ta' solidarjetà mal-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea f'dan il-qasam. Il-Ministru Borg ħadden l-opportunità sabiex jitkellem ukoll dwar il-prijoritajiet ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħqudi, meta se tkun qed tokkupa post mhux permanenti fis-sentejn li ġejjin. Stqarr li pajjiżna se jkun qed jagħti l-importanza lejn l-oqsma tal-litterizmu u l-edukazzjoni, it-tfal affettwati mill-konflitti, l-irwol tan-nisa fit-tisħiħ tal-paċi u t-tibdil fil-klima u l-impatt tiegħu fuq stati żgħar. Ma naqas ukoll li jiġu diskussi l-aħħar żviluppi marbuta mal-kriżi tal-enerġija u s-sanzjonijiet fuq ir-Russja. Il-Ministru Borg qal li issa aktar minn qatt qabel il-konnessjonijiet bejn pajjiżna u l-Ungerija huma b'saħħithom u għalhekk jeħtieġ li ż-żewġ pajjiżi jieħdu vantaġġ minn din il-konnessjoni. Issa għandna Wizz Air illi tikkumplementa Ryanair li tkompli taqqat il-Malta ma' Budapest, il-kapitali Ungeriża, 6 titjiriet fil-ġimgħa u allura dik hija tajba għat-turiżmu u għal-negozji. Il-fatt li nixtiequ nkomplu naraw l-istudenti żgħażagħ Ungeriżi jistudjaw l-Ingliż f'pajjiżna, xi ħaġa li qed iħallas għaliha il-Gvern Ungeriż. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ungeriż qal li huwa importanti li żjarat bħal dawn isiru minn żmien għal ieħor. Temm jgħid li minkejja differenzi fid-daqs Malta u l-Ungerija għandhom numru ta' similaritajiet u allura l-komunikazzjoni bejniethom tibqa' għodda importanti.